Merħba lilkom għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. L-Ewkaristija li hija l-laqgħa ma' Kristu hija grazzja kbira għax idawwalna moħħna biex nagħmlu dejjem għażliet xirqa ta' bnedmin insara. U biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza, narfu l-nuqqasijiet tagħna u b'qalb nidma nitolbu maħfra. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħnina. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħnina. Int li għomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-Uddisa din nofruha għal Antonja Budiġieċ. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-litra ta' San Pawlo Apostlu lir-Romani. Eżis, quddiem il-weda ta' Alla, Abraham ma qaċ Alla u jniżżel jekk jemminx jew le, imma ssaħħaħ fil-fidi, fil-waqt li glorifika lil Alla u żamm bi sħiħ li min kien għamillu l-weda kien qawwi biżżejjed biex iżomm kelmtu. U kien għalhekk li dan ġie lilu magħdud b'ġustizzja. Iżda l-kelmiet ġie lilu magħdud ma nkitbux għalih biss, imma għad ikun magħdud ukoll lilna li nemmnu f'dak li qajjem mill-imwiet lil Ġesu Sidna li kien mogħti għall-mewt għal nubietna u mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaġġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma wieħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U jsalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Jiftakar fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ħenjin il-foqra fl-Ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu: Mallem, għejt il-ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu: Ħabib, min qgħidni mħallef fuqkom jew qabbadni naqsmilkom il-ġid bejnietkom? Imbagħad qal lin-nies: Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li għandu. U għalilhom parabola: wieħed raġel għani ġabar kotra ta' frott bir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħu: x'ser nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħdnu? Qal: ara x'nagħmel, inħott l-imħażel li għandi, nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Mbagħad ngħid lili nifsi: ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid għal bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob u xxala. Iżda Alla qallu: iblaħ li jint dan il-lejl stess jitolbuk ruħ lura u ħwejġek li ħajjejt għalik ta' min ser ikunu? Hekk iġġielu min jiġma' ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija vera li l-kelma ta' Alla hija attwali. Dak Ġesu kien qiegħed jgħid lill-Fariżej u l-poplu qiegħed jgħidu llum. Għax aħna llum qegħdin ngħixu veru fi żmien tal-gwerra, imma f'mentalità kbira ta' reba. Kulħadd irid iktar milli għandu u iktar minn dak li hu tiegħu jew dak li jixraqlu jew jixtieq. U Ġesu jiftħilna għajnejna għaliex qalilna: istanaw fil-ħwejjex li jibqgħu sodi u mhix f'dawk l-affarijiet li llum għandek u għadha mhumiex. Kif smajna fil-parabola, dak ħaseb illi għax għandu l-ġid għandu il-ħajja kollha f'idejh. Mhux hekk. Issa aħna li nimxu wara Ġesu jew nixtiequ nimxu warajh, irridu niffurmaw il-mentalità tagħna skont dak li jgħidilna Alla. Għax il-ħajja nisranija ma nippjanijiex jien, imma jien napplika ħajti għall-mentalità tal-Vanġelu ta' Ġesu Kristu. Il-bieraħ smajna fil-quddies għatu lill-Alla dak lu tal-Alla u l-ċesseri dak lu ta' ċesseri. F'kelma waħda xi tfisser? Illi rridu npoġġu lill-Alla allura il-kelma tiegħu, it-talim tiegħu, il-predikazzjoni tal-Knisja, il-preċetti ta' Alla fl-ewwel post, qabel kollox u qabel kulħadd. Dan qed jgħidilna mhix Kristu u l-messaġġ tiegħu fuq naħa u il-mentalità umana u l-ġid materjali naħa l-oħra. Le, Alla fl-ewwel post biex idawwal moħħna fuq l-affarijiet l-oħra. Għaliex min għandu lil Kristu fl-ewwel post jaf jara il-preżenza tiegħu f'kull sitwazzjoni tal-ħajja, kemm dik sabiħa u kemm dik diffiċli. Hemmhekk hija l-qawwa tal-fidi tagħna f'Ġesu, illi ngħixu b'mod seren f'kull sitwazzjoni, mingħajr ma noqogħdu nippjanaw fuq il-valuri tal-ħajja umana biss. Għaliex kif smajna il-ġid materjali mhuwiex etern, imma l-ġid spiritwali jippreparana għal ħajja tal-ġenna. Għalhekk aħna li niċċelebraw l-quddiesa kuljum għandna grazzja kbira illi bil-mod il-mod mixja ta' formazzjoni tal-mentalità tagħna biex nistanaw quddiem il-mulej, billi nkunu kapaċi ninterpretaw kull sitwazzjoni
skont l-idea u x-xewqa u l-volontà u r-rida ta' Alla. Hemmhekk insibu l-għana tagħna, hemmhekk inkunu setanin fejn il-mentalità tagħna tasal biex taqbel ma' dik ta' Ġesu Kristu. Jalla l-Ispiritu ta' Alla jdawralna moħħna biex qalbna tkun mimlija bimħabba kif jixtiequ għal ġittana u tal-oħrajn. Ħuti eżis, Alla iżom dejjem il-wedjet tiegħu magħna. Ejjew nitolbu sabiex permezz ta' Ibnu Ġesu ikattar fina l-fidi. Aħna untennu ngħidu, mulej kattar fina il-fidi fik, mulej kattar fina il-fidi fik. Għal-Knisja, speċjalment dawn il-ġranet fil-laqa tas-sinoda tal-isqijiet, sabiex tinħal minn kull rabta ta' ġid tal-art u tintela falla fiduċja sħiħa nitolbu. Fl-avdavina il-fidi fik. Għal-gvernijiet, speċjalment fejn hemm il-gwerer, sabiex jissuperaw l-egoizmu li jaħdmu biss f'pajjiżhom u jiffavorixxu l-iżvilupp ekonomiku u soċjali għal ġid tal-bnedmin kollha nitolbu. Għal dawk li waslu fit-tmiem ħajjithom sabiex jippreżentaw ruħhom quddiem il-mulej mimlijin bil-fidi u bl-emejjel tat-tiba nitolbu. Għal din il-komunità nisranija maquda hawnhekk f'dan is-santwarju sabiex ma tintelaqx fija nfisha u tiskopri żbuħija li taqsam dak li għandha ma' min m'għandux nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo stamattina perché ogni evento della nostra storia sia illuminato dalla luce della parola di Dio, perché possiamo diventare ricchi per la cosa del cielo. Preghiamo, nitolbu. Fl-aħħar nitolbu wkoll skont l-intenzjoni personali tagħna. U Alla, l-ħnina tiegħek hija bla erf, biet minna kull forma ta' ħażen sabiex is-sija tal-mewt tagħna insibuk imħallef tajjeb li tqedna miegħek għal dejjem fil-ġenna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Għax
li xejn ma teħtieġ li t-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtihom grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibhom mal-tajja tal-anġli u ferbir infaħruk u ntennulek. Għaddis. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratti l-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa ratti l-ħaj, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek mulej. Għandu bil-fer, għalek aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek kajra, xoġbuk til-għana għawnu dimek biex naduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jina nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu Qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Antonio Biduġieġ li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-sieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja nitolbu u ngħidu, missierna li jinti bismawek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħal ma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, nħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħallis lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li se nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem.
ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf ta' Alla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejnina aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Messia, libero l'Spirito Santo. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament tal-Ewkaristija, nimxu l-qudiem fit-triq tajba, hekk li ndew sew il-ġid tal-art u nikbru fl-erf tal-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Qabel nieħdu l-barka tal-aħħar, ngħidu Ave Marija l-Madonna biex nafdaw dil-ġurnata dil-ġimgħa skont ix-xewqa tiegħu biex ir-rida tagħna issir ir-rida tiegħu. Għalhekk ejjew nitolbu u ngħidu Stima lik Marija, bil-grazzja mnija il-mulej miegħek, mill-kien vostri nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftej Ġesus. Għaddisa Marija Malla, tlobalina metin is-sor is-sija tal-mewt tagħna. Amen. U Marija li tħadd fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna